ir-rata ta' taxxa ta' dħul għall-artisti se tkun ta' 7.5% u se tibda tapplika mis-sena bażi ta' 2022. B'investiment ta' 1 000 000 euro se tinħoloq skema ta' garantija għall-attivitajiet artistiċi indipendenti. L-iskop li tgħin il-produtturi u l-promoturi jiġbru l-ispejjeż li ma jkunux jistgħu jiġu rkuprati minħabba restrizzjonijiet mhux mistennija. Ikompli l-investiment kbir fl-isports, fosthom fl-atleti tal-lob tal-pajjiż iż-żgħar u fil-faċilità tal-motorsport. Din Malta li rridu għal uliedna.